tmur fejn tmur. Ħlif diskussjonijiet fuq il-kontijiet tad-dawlu l-ilma ma tismax. Kemm jekk huwa stazzjon tar-radju, kemm jekk huwa stazzjon televiżiv. Huwa s-suġġett tal-ġurnata u jidher li se jdum. Il-programm l-MP u int fuq Smash Television il-ġimgħa wara l-aħbarijiet tas-seba' mhux se jkun eċċezzjoni. Id-dawlu l-ilma il-kontijiet tiegħu se jkun is-suġġett li se jiddiskutu mal-Professur Edward Cicluna, il-Membru Parlamentarju Ewropew Laburista li magħna jkun kull nhar ta' ġimgħa. Niltaqa' magħkom il-ġimgħa wara l-aħbarijiet tas-seba' fuq Smash Television.